Il-Ministru Mary Louise Colleiro Preca qalet li hemm l-idea ta' sħubija mal-privat u mas-settur tal-NGOs. Il-Ministru referi tal-fatt li f'Malta għandna 730 struttura perikoluża u qalet li l-awtorità trid taħseb ukoll f'modi biex tindirizza diffikultajiet ta' gruppi vulnerabbli. Dan se jsir billi l-Awtorità tad-Djar taħdem aktar f'koordinament ma' dipartimenti u ministeri oħra li jaqgħu taħt dan id-Dekasteru, fosthom l-Aġenzija Appoġġ f'kuntest ta' tfal u familja u anke mal-anzjani. Sa dan it-tant Antoinette Vassallo nħatret bħala chairperson ġdida tal-Awtorità tad-Djar. Hija referit għal stħarriġ tal-Unjoni Ewropea li kien juri li 60% tal-poplu Malti jemmen li hemm korruzzjoni fl-Awtorità tad-Djar. Hija stqarret li din hija sitwazzjoni inkwetanti ħafna u perċezzjoni li trid tinbidel. Hija sostniet li l-ħidma ta' din l-awtorità għandha tkun trasparenti u li tikseb fiduċja. Il-membri tal-bord mażula jiġbru flimkien qatt ta' kompetenzi u koll esperjenzi diversi li jiena konvinta li il-pooling ta' dal-kompetenzi u din l-esperjenza se tagħti l-Awtorità tad-Djar viżjoni oħra mibnija fuq strateġija li timmira il-miri li għandna f'dan is-settur. Settur li rridu definittivament inqisuh bħala parti integrali mill-politika soċjali integrata li għandu bżonn dan il-pajjiż. Il-Ministru komplet li lan ta' dan il-bord huwa li jinbidel l-istil ta' kif jaħdmu l-affarijiet u mill-iktar fis jitwettaq proċess fl-aħjar interess tal-Maltin u l-Awċin kollha.